Il-hedging fuq il-prezz tal-fuel jwassal għal stabilità li hija essenzjalment tajba u importanti għal pajjiż. Hekk sostna l-osservatur indipendenti fuq il-Kumitat dwar ix-xiri taż-żejt Michael Falzon waqt il-programm Disset li kien qed jiddiskuti l-prezzijiet tal-fuel. Naħseb illi fil-prinċipju huwa tajjeb illi jkollok stabilità. Waqt il-programm tkellem ukoll John Caruana, espert fuq l-operazzjoni tas-suq, li fisser kif li kieku ma sarx il-hedging tul l-aħħar xhur, il-gvern kien se jitlef ħafna flus minħabba l-valur dejjem jonqos tal-euro meta mqabbel mad-dollaru Amerikan. Fejn jissemma l-hedging fuq iż-żejt għax iż-żejt niżel. Fuq il-euro dollar ma semmix. Jekk ikun l-gvern ma ħeġġax il-euro dollar, telef 23% f'50 xhur. Allura fejn jaqblinna nsemmu l-hedging. Fejn ma jaqblinniex ma nsemmu. Fejn morna tajjeb. Irridu nsemmu. Għaldaqstant Caruana konferma l-benefiċċju li jkollok prezzijiet stabbli. Jekk il-prezz jola jista' jkun hawn min ma jaffordjahx. Kif qiegħed il-prezz huwa stabbilit, huwa stable. Rapport ippubblikat ftit tal-imilu mit-Times of Malta jikkonferma li fuq medda ta' 9 xhur il-Maltin ħallsu anqas mill-medja Ewropea għal petrol u diesel. Dan kien riflessjoni tal-fatt li fl-ewwel 20 xahar ta' din l-amministrazzjoni il-prezz tal-petrol raħas 7 darbiet filwaqt li dak tad-diesel raħas 5 darbiet. Intant fl-aħħar jiem, il-gvern ħabbar li nnegozja pakkeġġ ġdid tal-pajjiżna li se jwassal għal aktar roħs fil-prezzijiet tal-petrol u diesel u fuq kollox stabilità għal familji u negozji Maltin. Dan kien innotat ukoll mill-imprenditur Malti Tony Zara. Fix-xahar li ġej f'Marzu u fix-xahar ta' April, il-prezzijiet se jerġgħu jorħsu. Michael Falzon li huwa wkoll membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista saħaq li huwa impossibbli li tbassar il-prezz internazzjonali tal-fuel filwaqt li żied jiddikjara hekk. Wara kulħadd bravo.